fil-Commonwealth aħna bħala Malta qegħdin flimkien ma' ekonomiji żviluppati fid-dinja l-Kanada, l-Awstralja, għandna l-Renju Unit fost oħrajn, imma għandna mbagħad ekonomiji li huma iżgħar minnha u li mhumi serin daqshekk tajjeb, imma għandna ekonomiji potenzjal kbir. L-Indja immaġina, in-Niġerja, l-Afrika t'isfel, il-Ghana. M'aħniex bħala Commonwealth 53 pajjiż li huma membri tiegħu fil-fehma tiegħi mhumiex qegħdin jagħtu u mhumiex qegħdin jieħdu biżejjed il-potenzjal ta' negozju li hemm. Dak nippruvaw nagħmlu f'Malta bil-parteċipazzjoni minn pajjiżi differenti u aħna qegħdin hawnhekk bħalissa biex inwasslu l-messaġġ li f'Malta rridu mhux sempliċement laqgħa bħal l-oħrajn, irridu laqgħa li tkun turning point għal Commonwealth kollu imma turning point fuq in-negozju b'mod speċjali u il-taħdidiet li qed ikollna hawnhekk huwa biex ikollna konferenza li tkun high profile ħafna għalina bħala pajjiż. Nistgħu li nirkbu aħna fuq il-potenzjal u timmaċċja qiegħda flimkien mal-viżjoni ta' dal-gvern illi ma nħarsux biss lill-Ewropa, imma nħarsu lil hemm minnha. U x'okkażjoni aħjar milli tagħmel relazzjonijiet mal-Indja, tagħmel relazzjonijiet mal-Afrika t'isfel, pereżempju, ħlif u meta għandna sitwazzjoni bħal din li qegħdin flimkien fil-Commonwealth u ħanospitaw din il-laqgħa.